Bil-meli ta' Flexi tista' tejp il-pakket ta' televizjoni tiegħek b'aktar minn 9 stazzjon għal 5 euro biss. Tista' tejp l-Interactive Box bil-films u serje ta' programmi favoriti tiegħek on demand. Ibni jissa Flexi bundle tiegħek bl-internet, il-televizjoni, il-mobile u telefonija fuq melita.com. Bil-meli ta' Flexi, issa il-kontroll huwa kollu fidejk.